Pala futur għall-Sid Malti, jiena li nistanejt, ma nistax nbassar, imma nista nibbaza dak li sanejt fuq li nara u li nisma. Pala Malti ta' barra, nara illi minn sena għal sena x'niġjaw ta' sekwiti sejjer lura bħal granċ. Fil-fatt granċi jimxu la ġemba, imma jekk ngħidu bil-Malti jimxu lura bħal granċ. Għaliex, l-ewwel nett il-marda hija antika, ġejja minn żmien Żemżem, minn żmien l-Ingliżi u anke qabel l-Ingliżi. Imbagħad baqgħet tiġġedded fil-amministrazzjonijiet Maltin li ġew wara, kollha kemm huma. Fejn ma sarux, ma ttieħdux passi sodi biżżejjed sabiex il-Maltin u s-sistema edukazzjonali Maltija fl-iskejjel tal-gvern, fl-iskejjel privati, ma tittejjibx aktar milli hi. Nagħti xi eżempju. Ħafna skejjel privati għadhom sal-lum iħarsu bl-ikraħ lejn il-lingwa Maltija u milli nisma' anka jikkastigaw li xi tfal jekk jismawhom jitkellmu bil-Malti bejniethom fil-playground jew hekk, bħal dak li qallu l-Malti huwa xi lingwa pastaża. Laqas xejn, għandna lingwa għanja ħafna, għanja fis-sens mhux biss ta' letteratura u ta' vokabularju, imma fil-potenzjalità li l-Malti għandu mibni fih dik is-sistema tal-eruq fejn nistgħu nibnu kliem ġdid. Imbagħad kompla arrikkixxa ruħu meta tħallat mar-romanz u allura ġie daħħal ukoll dak li ngħidulu il-konkatenazzjoni meta iżżid biċċiet prefissi u suffissi u infissi fil-kelma biex tespandi tifsir bħal nagħtu każ sabiħ biex ngħid il-superlattiv, nista' ngħid l-aktar sabiħ, imma nista' ngħid ukoll sabiħ ismu. Emmu il-Malti u l-Romanz fl-imkien f'kelma waħda. Mela ġifieri jekk l-awtoritajiet, inkluża l-Knisja, tax il-Knisja hawnhekk għandha ħafna influenza fuq il-poplu permezz tal-kappellani u l-assisin u l-ġurnali tagħhom u r-radijiet tagħhom mhux naf jien, jaraw kif jagħmlu u speċjalment fil-knejja sa hemmhekk hemm u fil-ġurnali tagħhom, għavoli għaw ta' ġurnali tajbin, ġifieri li jużaw Malti tajjeb ħafna. Imma hemm oħrajn illi mhumiex daqstant ikkommettuti. Jaraw kif jagħmlu biex jinkoraġixxu lil poplu juża l-Malti aħjar u iktar u jaqtaw dal-ħafna Ingliż li qed idaħħlu l-innijiet bl-Ingliż ġo parroċċa fejn kulħadd jitkellem il-Malti għalfejn għandek il-kant bl-Ingliż u x'sinifikat fih. Orra dik il-parti mill-Knisja, ma għandek ukoll l-iskejjel tal-gvern. Ma nafx kif inhi s-sistema imma hemm bżonn illi nagħtu ħarsa profonda lilna nfusna u naraw minn fejn ġejja il-marda illi qiegħda tikber u isa bħal skalda li qiegħda tikber u minn flok tfiq qiegħda issirar u jara kif jinkoraġixxi lill-poplu iħobb iktar l-sil li qiegħed juża li ilu juża dawn il-mijiet ta' snin illi bihom ifisser omtu, ifisser ġrajiet tiegħu, ifisser teħta qalb u kull ma ħass, kull ma għadda minnu u l-glorji kollha tal-pajjiż ukoll bil-Malti. Skont ma jgħid kif jitkellem, per eżempju, kulħadd jaf l-Oliver Frigieri, kulħadd jaf Duncan Sajla, kulħadd sema bil-poeta Anastasio Kuxkieri u innaf ħafna kittieba kbar jaqraw u jkomplu jagħtu importanza lil dawn il-kotba kbar li nkitbu mhux huma isem biss illum u bilkemm jafu min kiteb taħt l-itzaldniet, min kiteb il-fidwa tal-bdiewa u min kiteb raġel bil-għaqal, dawk fihom Malti vera, Malti bellezza.
hemmhekk għandna l-pedament u nimxu fuqu. Ma ngħidx li l-awturi tal-lum mhumiex jikbu sabieta, verament da żgur li qegħdin. Imma mhux barri dawk l-oħrajn li huma l-kbar, mur ngħidilhom il-Greċja biex ma jistudjawx iżjed naf il-Temistokle u daw l-Omeru u l-Iliade naf jien. Jgħidulek mela dawk huma t-teżori tagħna. Hekk għandna aħna l-Maltin inkunu. Mela l-Malti hemm bżonn illi ħarsa profonda leħ innifsu, jikkritika lilu nnifsu, jgħid fejn għandna nimxu u kif għandna ntejbu dal-sin sabiħ tagħna. Jiena ili 60 sena barra ngħix ġewwa l-Awstralja, 5 snin ġewwa l-Ingilterra, u minn missier Ingliż li ma kienx jitkellem bil-Malti. Għaliex mhux kulħadd kapaċi jesprimi ruħu bil-Malti, das kemm qed nesprimi ruħi jiena issa. Jiġuna l-Awstralja biċċiet, per eżempju nhar ta' ħamis u nhar ta' sibt minn għalija kien hemm nofsija aħbarijiet minn Malta u sikwit tisma' xi ħadd qed jiġi intervistat, l-intervistatur qed jagħmel domendi bil-Malti u jirrisponduh bl-Ingliż. Hemm ta' min jitkellem bil-Malti tajjeb, imma kif tittollera din il-ħaġa? Jew inkella kif il-poplu Malti qiegħed jittollera illi dawn is-servjenti li għandna, il-waiters, li kija kelma Maltija wkoll ta' li hemm fir-restoranti, ħadd minnhom tista' tgħid għar xi eċċezzjoni ma jaf bil-Malti. Jgħidlek English please. In this country, this is my country. How come you can tell me not to speak my language? Nejsa fej, l-ikbar insult. Nista' nasal x'imkien ieħor, skużani għax nisħon naqra jiena għal-Malti, imma ma naħsibx li qed inkun irrazzjonali, naħseb razzjonali ħafna u xjentifiku dali qed ngħid. Insellem lill-poplu Malti u nappella lil kull minnu, mhux lill-parlamentari biss u lill-laqdiet tal-Malti, il-kulħadd, kull individwu Malti sabiex millum il-hemm iħares jidħol daħla fih innifsu u jgħid millum il-hemm jiena sa nikkonverti u nara kif ħanamel biex dan il-diskors tiegħi intejbu u nġibu tant sabiħ li min jismani nitkellmu jammirani jgħid kemm hu sabiħ il-Malti. Grazzi.